Iż-żieda li l-gvern ta' fl-aħħar budget li l-pensjonanti prattikament qed ikollhom jonfquha f'mediċini. Sostna dan ix-Shadow Minister Stephen Spiteri, l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet akkumpanjat mix-Shadow Ministers Ian Vassallo, Graziella Attard Previ u Graziella Gallia. Konferenza li fiha ġew ippreżentati lista ta' madwar 100 mediċina li żdiedu fil-prezz fl-aħħar xhur. Stephen Spiteri saq li mhux kull mediċina tinsab fuq il-formularju tal-gvern u insista li din iż-żieda hija konsegwenza separata miż-żieda tat-tariffi fuq il-mediċina u l-liċenzji tal-importatur. Spiteri spjega illi x-xiri tal-mediċini mhux lussu imma bżonn u jeħtieġ studju serju u sostenibbli sabiex il-pazjent ma jibqax ibati. Ikun hemm analiżi profonda sabiex iva min iforni l-mediċini ġewwa pajjiżna jiġi inċentivat. Mhux nitfgħu aktar pis biex il-mediċina aktar jolew għaliex hu għandu aktar spejjeż biex iforni is-suq tal-mediċini. U din hija serjetà li twassal għal suq sostenibbli, għal suq illi jaffordja illi jkollna mediċini ġewwa pajjiżna illi jkunu jistgħu jintużaw bħala kura għal pazjenti tagħna. Ix-Shadow Minister Ian Vassallo insista li fis-settur hemm nuqqas ta' investimentu li sfida ta' mediċini bi prezz soli hija realtà kbira tantu hekk illi diversi Maltin u Awċin qed jitilgħu jixtru l-mediċini minn sqallija għaliex il-prezz huwa ferm orħos. Ma fil-waqt li ta' garanzija, il-Gvern ġdid nazzjonalista qiegħed mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern iżda mhux biss. Il-mediċini kollha tal-kura tal-kanċer għandhom ikunu bla ħlas. Irridu naraw li l-kimoterapija li anka ċertu trattamenti fil-kanċer jidħlu fil-formularju tal-Gvern biex il-pazjenti ikunu jafu li iva jistgħu jieħdu trattamenti u ma jridux ibbijaw darhom ifittxhom fejn ħajġibu flus biex jinqdew jaraw kif ħajberbqu ġidhom fit-trattamenti. Il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ser ikun minn tal-ewwel li joffri kull tip u trattamenti kif xieraq. Iżda wkoll biex nara ejja naraw li verament il-mediċini jaslu għand in-nies. Inha l-oħra x-Shadow Minister Graziella Attard Previ tkellmet dwar il-weda tal-Labor rigward il-PrEP u l-PEP illi suppost kellu jagħtib xejn. Jansistiet li f'pajjiżna ninsabu f'perjodu fejn għandna fost l-ogħla rata ta' trasmissjoni ta' HIV u għalhekk huwa imperattiv illi l-kura tingħata b'serjetà u effiċjenza. Aħna bħala Partit Nazzjonalista fil-Gvern inwedu li sejrin inkomplu insaħħu il-miżuri ta' prevenzjoni, inkluż nieħu pjaċir illi aħna qegħdin minn ta' quddiem li qegħdin nikkonsidraw bis-serjetà mediċini innovattivi bħalma huma id-Doxy-PrEP u d-Doxy-PEP u aħna dawn lesti li jindaħluhom bħala parti minn strateġija moderna u komprensiva tas-saħħa sesswali għal Malta. Finalment, ix-Shadow Minister Graziella Gallia semmiet kif stħarriġ riċenti tal-Eurostat wara kif Malta għandna t-tieni l-ogħla rata ta' nfiq fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mediċini u stmat li fis-sena l-Maltin u Awċin jonfqu l fuq mill-medja Ewropea. Fl-ewwel post insibu il-Ġermanja, però imbagħad eżatt wara insibu lil pajjiżna lil Malta u Għawdex fejn in-nefqa hija dik ta' 648 euro. Dan kollu juri illi dawk vulnerabbli, dawk fuq paga medja jew baxxa, dawk illi qegħdin għandhom dħul li huwa baxx jew medju qed ibatu l-iktar mill-ispiża ogħla li qiegħda ssir fuq il-mediċini. Iżidiet mhux biss qed jinħassu fil-mediċini, iżda l-ispejjeż qed jinħassu fl-ikel proprjetà, kirjiet kif ukoll spejjeż oħrajn bħal kontijiet tad-dawlu l-ilma.